Il-Ministru tal-Edukazzjoni għadha mhix f'pożizzjoni li tagħti data jew perjodu dwar meta l-edukaturi f'Malta u Għawdex ser ikunu qed jieħdu t-tilqima kontra l-COVID-19. B'Ġustin Caruana tfarfara fuq l-awtoritajiet tas-saħħa. Meta ser ikunu qed jieħdu l-vaċċin l-edukaturi? Mela dak qed jiġi diskuss flimkien mal-awtoritajiet tas-saħħa għaliex ovvjament bħala rolling out il-programm qiegħed f'idejhom. Wara l-btajjel tal-miliet, l-Unjen tal-Allima kienet ħabbret azzjoni industrijali bilan li twassal it-ħassib ta' bosta allima u ġenituri minħabba żieda fil-każi ġodda tal-pandemija f'pajjiżna. Mistoqsija jekk huwiex ta' tħassib għaliha li l-każi qatt mhux qed jaraw trażżin, Ġustin Caruana insistiet li t-tfal huma dixxiplinati. It-tfal huma dixxiplinati ħafna iktar mill-adulti. Intant, fost il-punti li ntlaħaq ftehim dwarhom bejn l-MUT u l-Gvern Laburista biex l-edukaturi ma jkomplux bl-istrajk, l-Unjen kellha tkun aġġornata bin-numri ta' każi ġodda fl-iskejjel, informazzjoni illi Ġustin Caruana qed tgħid illi qed tingħata.